Jiena qabel ma talt is-seminarju kont qed nistudja liġi, kont fi kors tal-liġi u qabel ukoll kont involut ħafna fil-parroċċa tal-Mellieħa minn fejn kont ngħix u hemmhekk qisu meta kont żgħir dejjem kelli din ix-xewqa li nkun insir saċerdot. Dun Karl Andrew Xkembri għandu 29 sena u mill-parroċċa tan-Nattività ta' Marija l-Mellieħa. Ftit jiem qabel l-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu iltqajna miegħu is-seminarju Rabat fejn tkellem magħna dwar is-sejħa tiegħu għas-saċerdozzju li bdiet minn età żgħira. Isni imxejt ftit ma' sħabi biex nidħol kors tal-liġi, però hemmhekk kienu sħabi li għenuni ħafna nara fiktar din is-sejħa xkun jgħidu li isma' inti jisek għandek xi ħaġa fik li m'għandix taqsam mal-kors tal-liġi, hemm anki jisu kien hemm dal-laqam jisu tiegħi kien id-dun u kienet xi ħaġa li anke fit-talb xi ħaġa anke li jiena nirrifletti fis-sejħa dejjem kienet preżenti fil-ħajja tiegħi meta kont żgħir mal-familja tiegħi man-nannit, mal-flabbatini, fil-mużew, dejjem kont infittex il-ħin tiegħi fit-talb. Ta' spiss fis-sentejn li għamel jistudja liġi kien jistaqsi jekk kienx sejħa mingħand Alla jew xewqa tiegħu, imma dan iż-żmien permezz anke ta' saċerdoti u ħbieb għenu jaraf li dan kien il-pjan ta' Alla għalih. X'kienu l-emozzjonijiet tiegħu ftit jiem qabel l-ordinazzjoni? Ferħan, kontent ħafna, grat ħafna kif ġajet ta' l-esperjenzi kollha li Alla tani. U wkoll xi ftit imbeżza, jiġifieri xi ftit biża' ħajkun hemm dejjem għax issa ħanibda ħajja ġdida kompletament. Ir-rettur tas-seminarju Dun Jimmy Bonici qal li l-ordinazzjoni turi li l-mulej għadu jsejjaħ u f'realtà fejn is-seminaristi qegħdin jonqsu qed isir it-tiġdid li hemm bżonn. Tiġdid ta' fidi mhix ta' ansjetà jew ta' paniku ma ta' fidi li inti d-sejħa tiġi minn Alla u dwar titlob li aħna nkunu iktar attenti għalih. Allura wieħed jinnota anke x'qed jinbet, pereżempju qed ninnota li qed tissaħħaħ is-sens ta' talba l-vokazzjonijiet minn diversi ċentru tal-vokazzjonijiet darba f'xahar qed tilaq hawnhekk fis-seminarju diversi nies li qegħdin jitolbu. Għandek ukoll is-sens ta' akkumpanjament taż-żgħażagħ. Illum ukoll hemm ċertu inċertezza li tmiss ir-realtà taż-żgħażagħ, l-inċertezza ta' fuq il-futur, x'qed jiġri f'ħajti, jekk ix sejħa jew le, allura investiment iżjed li wieħed jimxi ma' żgħażagħ. Dun Jimmy semma wkoll esperjenza sabiħa li kellhom is-seminaristi li stidnu familji bit-tfal mill-iskola tas-seminarju Rabat li għexu magħhom ġimgħa u dan għen biex il-familji u l-istudenti fehmu l-vokazzjonijiet u kif jgħixu is-seminaristi.